Il-gvern permezz tal-Ministeru qassajt nieda skema ta' 800,000 euro li se tgħin lis-sajjieda wara d-daqqa tal-pandemija. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Anton Refalo ħabbar kif din l-iskema se tgħin 660 sajjiet kemm full-time u anke part-time. Il-Ministru Refalo qal kif din hija t-tieni skema li ħabbar il-gvern fi żmien il-pandemija hekk kif is-sena l-oħra kienet miftuħa għal dawk li jistgħu għat-ton. Hawnhekk il-Ministru Refalo spjega f'din it-tieni skema hija miftuħa għas-sajjieda kollha. Settur li rrid ngħid li waqt il-pandemija mexa l qudiem kien reżiljenti, però naturalment maħabba l-problemi li kien hawn tal-COVID-19 par-ristorans magħluqa dan is-settur sofra telf. Għalhekk qegħdin nagħmlu din l-iskema miftuħa għall MFAs u MFBs fejn qegħdin nirrikonoxxu it-telf tagħhom u nikkompensawhom tat-telf li ġarbu. Intqal kif din l-iskema tajnuna mill-gvern ġiet approvata mill-Kummissjoni Ewropea. Id-Direttur tad-Dipartiment tal-Akwakultura, Denis Kalleja, qal kif għal din l-iskema huwa eliġibbli kull sajjiet li matul is-sena l-oħra kellu bastiment tas-sajt u spjega magħna kif is-sajjieda jistgħu japplikaw għal din l-iskema. Attualment id-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura ħajkun qiegħed jibgħat ittri formali lil dak kollha li huma eliġibbli fid-djar tagħhom. Inħeġġu hawnhekk li dak kollha li huma eliġibbli din l-ittra u l-applikazzjoni li ser jirċievu jimlewha mill-aktar fis possibbli u dan għandhom sa 26 ta' Novembru biex propju jagħmlu dan.